sibu paġna 232 232 232. Umma bil-wifqa page 232 kollox għandna wara xulxin illu. Page 232. Oh Allah, ejja ehli jisni, moħolej fihi t-teċenni, gloria lil-Missir u lil-Liben u lil-Ispirtu Santu, kif il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen, alleluja. Mulej Alla sit tal-glorja li bid-dawl ta' jum sebbaħtna, friġlejk ners u bit-talb tagħna li lek nofru dan il-asar. Din ix-xemx li qed ħallina sejra d-dawwa l-popli oħra, waqt li fuqna ftit ħin ieħor jiġi l-lejl bidlamijietu. F'dan il-ħin għażiż ta' ġabra nitolbuk mulej bil-qima, la tħallix id-lammi kidna wara lejja tal-ġurnata. Imma żumna dejjem nisru sama jgħib il-jum tad-dinja, ħalli mbagħad bil-grazzja tiegħek nitennew bid-dawl ta' wiċċek. Isma' talbna Missir twajjeb, wint waħdini tiegħu daqsu li ta' dejjem isaltnatkom mal-Ispirtu faraġ tagħna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda u nisimgħu l-ewwel antifona. Il-mulej u t-tieba u l-ken tiegħi fih nittama. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi li ħareġ li jdejja għat-taqbida u subajja għat-taqtija. Tieba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u ħellies tiegħi. Tarka tiegħi fih jien nisken u li jrażżan il-popli taħti. Mulej, x'inhu l-bniedem biex taħseb fih, jew bin il-bniedem biex tiftakar fih? Bħal daqsxejn ta' nifsu il-bniedem bħal del li jgħaddi u ma jimu. Ofroq mulej ismewwiet tiegħek u inżel, mislu l-jiet u huma jdaħnu. Għamel il-bera u xerridhom, faqqa s-sajjetti u ħarrabhom. Mittidek mill-oli, aħtafni mill-ilma kotran. Eħlisni minejt il-barrani li b'fommu jgħid il-gideb u blemintu jixet il-qer. Gloria lill-Missier lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Il-mulej u t-tieba u l-ken tiegħi fih nittama. Ħini il-poplu lill-mulej u Alla tiegħu. U Alla għanja ġdida rrid ninsiġlek fuq 14 kordi nannijilek. Int li tagħti r-rebħa l-islaten li teħles lil David il-qaddej tiegħek. Mis-sejf tal-ħażin ħarisni, eħlisni minejt il-barrani. Li b'fommu jgħid il-gideb u blemintu jixet il-qerq. ħajkunu wliedna f'żożithom bħal xitel imlaħħaq sewwa. U liedna l-bniet bħal kolonna minn quxja, iżejnu l-irkejjen tal-palazzi. ħajkunu l-imħażen tagħna mfawra u jagħtu kull xorta ta' ġid. L-imrieħel bl-eluf iweldu, 20 ta' eluf fir-raba tagħna, ħajkunu tqal il-bejjem tagħna. Ebda selħa fis-swar u ebda ħarba anqas ajjat ta' niket fil-pjazzett tagħna. Ħini il-poplu li għandu dan kollu, ħini il-poplu li Jahwe huwa Alla tiegħu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu is-salva ta' dejjem, amen.
ħini il-poplu li l-mulej u Alla tiegħu. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżukhaj mulej Alla li tista' kollox li jientu li kont tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Lill-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna tal-Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixri l-ħutna li lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn ma użew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier li benu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Żommu sħaħ fil-fidi, sodi bla ma titħarku mit-tama tal-Evanġelju li intom smajtu u li tħabbar l-lejaq kollha taħt ismewiet. L-Evanġelju li aħna smajna eżis hija kelma li tagħti l-ħajja minnha nfisha. Jgħidilna Kristu fil-Vanġelu meta l-bidwi jiżra ż-żerrija fl-għalqa rieqet u jew imqajjem dik iż-żerrija tagħmel il-frott indipendentement mill-lemil tal-bidwi għax hija ż-żerrija tal-grazzja u l-fidi li tinżera fija hija l-grazzja tal-Alla li tinżera fina permezz tal-kelma u tagħmel il-frott sakemm aħna ma nostakolawx il-kobor tagħha. Kif nostakolaw? Meta l-emil tagħna ma jixitx għall-Vanġelu. Meta flok imħabba tal-proxmu aħna impoġġu lejra jew il-mibeda. Meta flok it-talb aħna npoġġu l-indifferenza quddiem Alla. Meta flok il-fiduċja tagħna falla kompletament, il-fiduċja nitfewha fina jew f'xi bniedem ieħor. Meta l-affarijiet tad-dinja ninterpretawhom fl-isfera ta' xorti tajba jew xorti ħażina u mhux iktar bħala provvidenza tal-Alla. Alla jara l-bot minna għax hekk tfisser provedere. Tħares il-bot flok xi ħadd. Ġifieri Alla jara fil-bot minna u jgħid issa l-waqt li ninterveni fil-ħajja ta' dan, fil-ħajja ta' dejn, anke meta biex jiġi offrilna xi salib. Ma jtihunniex f'mument ta' disperazzjoni, imma f'mument fejn aħna maqudin miegħu u fejn aħna nistgħu nikbru fl-imħabba tagħna miegħu. Qatt ma jagħmel xi ħaġa li lilna jbedna minnu Alla. Bad naturalment in-natura tagħna taf tirribella kontra l-Vanġelu, taf tirribella u ssir il-sira x'il-Vanġelu minnu nnifsu huwa tħabbira ta' ħelsien. Min jgħix fl-ispirtu tal-Vanġelu jsib ħafna ħelsien fir-roħ. Min jgħix kont ix-xewqat tal-ġisem issejb iktar xkiel tfixkil u ssir il-sir ta' ħsibijiet u tal-emejl tiegħek. Allura jgħidilna San Pawl fl-ittra qasira żommu sħaħ fil-fidi. Tikkompromettux ruħkom mal-fidi. Tgħidx ngħix biċċa mal-Alla u biċċa miegħi innifsi jew ma' xi ħadd ieħor. Bla ma titħarku mit-tama tal-Evanġelju li intom smajtu u lqajtu li tħabbar lil ħrejaq kollha taħt isma' ma nsalvawx, mhux għax ma nafux fejn huma t-trat. Kristu jgħidilna jiena t-triq il-verità u l-ħajja. Issa jekk jien nażel triq oħra, jekk jien nażel verità oħra, jekk jien il-ħajja nfittixa fi bniedem ieħor jew f'sitwazzjoni oħra, jien hemmhekk il-Vanġelu nkun qed nagħmel kompromess miegħu. Eżis nitolbu lil mulej fid-dawl ta' din il-lezzjoni qasira biex isaħħilna l-fidi. U l-fidi mis-smieħ, iktar ma nisimgħu l-kelma tal-Alla, iktar nitħeġġu għalija. Imma mhux biss nisimgħuha, imma nagħtu risposta għal dak li l-mulej jipprova jqanqal fil-qalb tagħna. Bil-wifqa responsorju qasir. Il-mulej u r-raj tiegħi
xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'mirat kollu maħdura iqedni. Xejn ma jonqosni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Antifona. Il-mulej xabba lil dawk li huma bil-ġuħ tal-ġustizzja u mlihom b'kull ġid. Għal-min irid il-klim tal-Magnificat jinsab paġna 12. Ruħi tfaħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla Salvatur tiegħi. Għaxu xeħdajnek fuċukum tal-qaddija tiegħu, iva min issa l-qudiem kun nisel jibda jsejjaħ li Għax is-setan jagħmel miegħi wejjeġ kbaħar għaddisu li sem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirax kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' drijow xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u alla jiġtejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu għax takar fil-ħnina tiegħu. Għalma wiet lil missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien il-mulej nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla jċkejknin. Alla u lajnuna tagħna, it-tama kollha tagħna qiegħda fih infaħruh u bqima kbira ngħidulu mulej ħares lejn ulidek. Mulej ħares lejn ulidek. Mulej Alla tagħna, inti għamilt patt għal dejjem mal-poplu tiegħek, għatina l-grazzja li niftakru dejjem fl-emejjel kbar tiegħek. Mulej ħares lejn ulidek. Għamel li s-saċerdoti kollha tiegħek ikunu perfetti fl-imħabba, żomm il-fidili tiegħek dejjem maquda il-kol fi spirtu wieħed bir-rabta tasli. Mulej ħares lejn ulidek. Kun fostna biex is-soċjetà tal-bnedmin fuq l-art nibnuha flimkien miegħek, tħallix li aħna l-bennejja nkunu tabatna għal xejn. Mulej ħares lejn ulidek. Ibad ħafna ħaddiema l-ħsad tiegħek, wassal il-kelma tiegħek lil ġnus kollha biex ikabru ismek. Mulej ħares lejn ulidek. Il-qal il-qrabatna u il-benefatturi tagħna mejtin fost il-qaddisin tiegħek, għatina li ngħixu bil-qdusija biex nistgħu nissieħbu magħhom. Mulej ħares lejn ulidek. Ftakru fil-murda tagħna, speċjalment dawk li hemm l-isptar ftit pass il-bot minn hawnhekk, iħossu ħafna il-qawwa tat-talb li aħna nofru għalihom. Hemm min ukoll qiegħed jirċievi kura fl-isptarijiet Malta. Nies mill-komunità tagħna nappoġġjawhom bit-talb tagħna quddiem il-mulej li huwa setan li huwa qawwi u li fejjaq lil tant murda fi żmienu u ta' il-qawwa biex iħossu l-faraġġ tiegħu u l-preżenza tiegħu. Il-marit li jkun fl-isptar iħoss l-abbandon u jħoss il-weġat. Nitolbu lill-mulej ħallejtina din l-għajnuna li jersaq rejb u jħossuh rejb il-murda tagħna. Niftakru wkoll f'dawk li l-anzjani u l-murda li jinsabu fid-djar tagħhom. Nitolbu għal persuni li huma waħedhom biex ikollhom dejjem il-faraġġ u l-wens tal-mulej Ġesu li mill-Ewkaristija isaħħaħna bil-preżenza tiegħu. Niftakru wkoll fil-persuni vulnerabbli, persuni li qegħdin friskju minħabba din il-pandemija, l-epidemija ta' bħalissa.
nitolbu ħalli ifittex jimxi l-proċess tal-vaċinazzjoni f'pajjiżna biex ħafna nies jiġu mħarsa. Niftakru f'dawk il-persuni li jitolbuna niftakru fihom minħabba t-tiġrib li jkunu għaddejjin minnu. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dunubitna, għal ma nafru lil minnu ħati għalina, u la daħnix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Fit-tjieba tiegħek mulej, għati widen għal dan it-talpum li tagħna ta' flaxija biex nagħmlu l-frod bl-opri tajba tagħna billi nibqgħu sħaħ sal-aħħar b'ibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla mek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Dal-misteru arku btejna, ejjew me la naduraw, u qudimi riti ġodda, surit qodma jispiċċaw. Bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi le jaraw li l-missierin roddu liben qalbna kollha kull tifhi lejhom adberika qalbna imħabbitna furitti l-Ispirtu li Amen. Nitolbu u Alla da sagrament tal-ħaġa għalajtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bleda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu minn Alla u febri, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek għall-mirom tal-Marija Santissima. Imbirek għal-Mazza Immakolata Konċezzjoni, imbirek it-log glorjusta fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħ, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sepu popoli kollha, għax kbira hitu bitu magħna. وكلمة الملائكة وعليه gloria all'Isir Spirito Santo كيف يمجدو الساعة ديان ويبقى ديان سليم عليك ماريا بالغرازيا ممليا الملايمية imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, Omm Alla, Omm Alla,
itlob għalina midin bihi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-benefattur ta' din il-Knisja ħajjinu mejtin, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama hekk da fl-ard. Sema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu ma fis-slim.